L-istaff fl-uffiċċju tal-ETC fiċ-ċentru aċċess tal-Kottonera beda l-ġimgħa bikju kbir qudiemu kif matul il-ġurnata tat-tnejn ma li fetħu l-bibien taċ-ċentru li offri diversi servizzi soċjali lir-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta kien hemm folla mdaqsa ta' nies jistennew biex jirreġistraw għax-xogħol. Persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalulna li din mhix xi ħaġa tas-soltu, xeni li rari raw bħalhom kemm ilhom jagħmlu użu minn dan il-post. Dan l-istazzjon ma tħallix jiġbed fuq in-naħa ta' ġewwa taċ-ċentru u ntlabna nistaqsu għal permess mill-gvern. Minkejja dan, din is-sitwazzjoni kienet evidenti fuq barra taċ-ċentru b'numru kbir ta' persuni deħlin kontinwament fiċ-ċentru u b'ammont sostanzjali ta' karozzi pparkjati quddiem il-bini. Tantu hekk li fħin minnhom waslu wkoll 3 uffiċjali tal-pulizija biex immexxu l-karozzi li kienu pparkjati quddiem iċ-ċentru. Dan l-istazzjon fl-aħħar xhur irċieva diversi rapporti dwar kjuwijiet twal ta' persuni qiegħda jistennew biex jirreġistraw għax-xogħol li juri l-problema tal-qatt qed terġa' tolli rasha f'pajjiżna. L-aħħar statistika tal-NSO li ħarġet fl-aħħar ġimgħa ta' Jannar tikkonferma dan u turi li s-sena 2013 għalqet b'total ta' 7,400 persuna jfittxu x-xogħol li huwa l-ogħla ammont ta' persuni bla impjieg f'dawn l-aħħar snin. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, f'Diċembru li għadda l-qatt fil-Gżejjer Maltin iżdied madwar 600 jew kważi 9% fuq perjodu ta' sena biex jinsab fil-livell ta' 6.7%. Dan ikompli ma' żiediet kważi kull xahar fil-qatt minn April 2013 lil hawn meta ċ-ċifra ta' dawk jirreġistraw għax-xogħol żdiedet xahar wara l-ieħor b'żiediet li jvarjaw bejn l-400 u 750. L-aktar preokkupanti hija żieda fost dawk li ilhom bla xogħol għal aktar minn sena u li skont l-aħħar ċifri żdiedu bi 23%. Dwar din is-sitwazzjoni inkwetanti tkellem ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fid-diskors tiegħu fl-għoluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista il ħadd filgħodu. U minflok ma jaħdem biex il-qatt jerġa' jinżel. Minflok ma jaħdem biex joħloq l-impigi, dan il-gvern qiegħed jaħdem biex iġalek tifhem illi l-qatt mhux vera tiela. Simon Busuttil appella lill-gvern biex verament jaħdem fuq il-ħolqien tal-postijiet tax-xogħol ġodda f'pajjiżna.